Fl-isem tal-Missieru, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba talla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-kol. Nġbana hawnhekk dal-għodu biex niċċelebraw flimkien l-Ewkaristija mqazza qegħdin fis-Santwarju ta' Pino, Santwarju Tanta Għażejs, illum qegħdin niċċelebraw il-festa ta' Santa Katarina ta' Siena. Qabel ma nieħdu sehem fil-quddies ejjew naħalfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom. Se nofru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa għal Ruħ Kalmenu Sammut. Ħanejdu flimkien nisqal Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għemejn, billi ħallejt mirijieti, ħtija tiegħi bl-ikbar ħtija tiegħi. Qalet nitlob lill-imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġlu u l-qaddesin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Iħenna rina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Glorja l-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-ħart l-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuġieħ. Irrodulek ħajra glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi id-nubiet tad-dinja, ħenna ħarina. Int li tneħħi id-nubiet tad-dinja, il-qatt tal-btana. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier, ħenna ħarina. Għaliex int waħdek qaddejs, int waħdek mulej, int waħdek l-għoli Ġesu Kristu, mal-Ispiritu Santu, fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. O Alla, inti ħeġġeġ b'imħabba tas-sema lill-Verġni Santa Katarina ta' Siena fil-kontemplazzjoni tal-passjoni tal-mulej u fis-servizz li tat lill-Knisja tiegħek. Għamel bit-talb tagħha li l-poplu tiegħek miġbur xirka waħda fil-misteru tal-ġisem mistiku jikseb ferħ għal dejjem fid-dera tal-glorja ta' Ibnek Ġesu Kristu Siedna li hu Alla u miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ittra ta' San Ġwan Apostlu. Eżiż, dini l-aħbar li smajna minn għandu u li qegħdin inxandrulkom li Alla u dawl u ebda dlam ma hemm fih. Jekk ngħidu li aħna mseħbin miegħu imma nimxu fid-dlam, inkunu qegħdin nikdbu u ma nagħmlux il-verità. Iżda jekk nimxu fid-dawl kif inhu fid-dawl u stess, aħna nissieħbu flimkien u d-dem ta' Ġesu Kristu Ibnu inaddafna minn kull dnub. Jekk ngħidu li m'għandniex dnub, inkunu qegħdin inqarqu bina nfusna u l-verità ma tkunx fina. Jekk nistkarru dnubietna u fidil u ġust, hekk li jaħfrilna dnubietna u inaddafna minn kull ħażen. Jekk ngħidu li ma tnibniex, inkunu qegħdin ingidbuh u kelmtu ma tkunx fina. Uliedi, dan qed niktibulkom biex ma tidimbux, imma jekk xi ħadd jidneb, aħna għandna difensur quddiem il-Missier lil Ġesu Kristu il-Ġust. Il-kelma tal-mulej. Sam responsorjar u ngħidu flimkien. Birek Ruħ tiegħi il-mulej. Birek Ruħ tiegħi il-mulej. B'qalbi kollha nbirkek l-isem qaddis tiegħu. Birek Ruħ tiegħi il-mulej. U la tinsix il-ġid kollu li jagħmel miegħek. Birek Ruħ tiegħi il-mulej. U li jaħfer dnubietek kollha. Ifejja il-mart tiegħek kollu. Jifdil il-ħajtek mill-qabar. Ħadnek fit-tieba u l-ħniena. Birek Ruħ tiegħi il-mulej. Ħanin u twajjeb il-mulej, idum ma jadab u kollu modrija. Ma joqgħodx jitlew magħna, u anqas jinkolla għal dejjem. Birek Ruħ tiegħi il-mulej. Bħalma jħen il-Missier għal ulidu,
ek eħen il-mulej għal min għandu il-biża tiegħu, għaxu jaf kif aħna maġuna, jiftakar li aħna trab. Birek roħ tiegħi il-mulej. Imma t-tieba tal-mulej minn dejjem u għal dejjem, ma dawk li għandhom il-biża tiegħu, u s-sewwa tiegħu ma' wlidu, ma dawk li jħarsu il-patt tiegħu, u jiftakar fil-preċetti tiegħu u ħarisom. Birek roħ tiegħi il-mulej. Inqumu bil-wifqa. Alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja. Imbirek missir sit is-sema u l-art, tal-li jint dawn il-ħwejjeġ għarraftom lil minu ċkejken. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kum. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qabad u qal: Infaħrek missier sit is-sema u l-art, għax inti dawn il-ħwejjeġ bejthom lil min għandu l-elf u d-den u wrejthom li ċkejknin. Iva missier, għax lilek hekk għoġbok. Kollox kien mod lili minn missieri, u ħadd ma jaraf lill-liben jekk mhux il-missier, kif ħadd ma jaraf lill-missier jekk mhux liben, u dak li lilu liben irid jarrafulu. Ejjew għandi intom il-koll li tinsabu mħabtejn u imtaqlejn u jiena nserraħkom. Ħudu fuqkom il-madma tiegħi u talmu minni, għax jiena ta' qalb ħelwa u umli, u intom issibu l-mistrieħ għal ruħkom, għax il-madma tiegħi ħelu u t-toqol tiegħi ħafif. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Ħanejt kelma fuq il-qari tal-lum u ngħid kelma fuq il-qaddisa tal-lum. L-ewwel lezzjoni li smajna mill-ewwel ittra San Ġwan iddaħħalna mill-ewwel fl-atmosfera tal-Għid qegħdin fi żmien il-Għid. U anke din iddaħħalna fi żmien il-Għid. San Ġwan qed jgħid lill-insara ta' żmienu u lilna jekk nimxu fid-dawl kif inhu fid-dawlu stess, aħna nissieħbu flimkien u d-dem ta' Ġesu Kristu ibnu inħaddafna minn kull dnub. Iż-żmien tal-Għid, iż-żmien sabiħ, iż-żmien tal-ħajja, iż-żmien tal-grazzja, iż-żmien tad-dawl, iż-żmien tal-komunjoni. Jekk ngħidu li m'għandix ġnub ikompli San Ġwan, inkunu qegħdin inqarqu bina nfusna u l-verità ma tkunx fina. Jekk nistqarru dnubietna u fidilu ġust, hekk li jaħfrilna dnubietna. Huwa proċess kontinwu ta' purifikazzjoni, ta' żbuħija, ta' binja. Nimbnew flimkien u fil-pjan ta' Alla. Fis-silta tal-Vanġelu għandna minn San Mattew għandna dik il-frażi sabiħa ta' Ġesu. Infaħrek missier sit is-sema u l-art. L-istudjużi jgħidulna li Ġesu x'aktarx kien għaddej minn mument diffiċli fil-ħajja. Qed jara kif il-kelma tiegħu mhix aċċettata. U x'jagħmel idur lejn il-missier jgħidlu isma' l-pjanijiet tiegħek huma sew. Jiena ma nifhimx, imma l-pjanijiet tiegħek huma l-ġittana. Infaħrek missier sit is-sema u l-art għaliex inti dawn il-ħwejjeġ ħbejthom lill-għorrief u wrejthom li ċkejknin. Lil Ġesu jaċċettaw biss iċ-ċkejknin. Dak li jaħsbu li jafu, dak li huma mimlijin bihom infushom, lil Ġesu ma jaċċettawx. U jkompli Ġesu, ejjew għandi intom il-koll li tinsabu mħabtejn u imtaqlin. U jiena nserraħkom. Ħudu fuqkom il-madma tiegħi u talmu minni. Kemm sabiħa dis-sentenza, kemm huma sbieħ dawn il-kelmiet ta' Ġesu.
indirizzati li jenna, speċjalment meta nkunu għaddejjin minn momenti xi ftit tqal fil-ħajja. Il-kol kemm aħna xi darba jew oħra, xi moment jew ieħor ngħaddu minnhom. Kemm huma konsolanti dawn il-kelmiet. Ejja għandi intom il-koll li tinsabu mħabtejn u imtaqlejn u jiena nserraħkom. Ħudu fuqkom il-madmat tiegħi. Naħseb tafu x'inhu il-madmat? Il-madmat kien ikun injama li torbot il-barrejn ma' xulxejn waqt il-ħrejt. Xi kittieba jgħidu li San Giuseppe kien jinqala ħafna biex jagħmel dan il-madmat. Kien jaf x'inhu jgħid Ġesu. Tajjeb, għax il-madmat la jrid ikun laxk ħafna, waqqas irid ikun issikkat ħafna. U l-madmat jieħu tnejn min-nies, hemm Ġesu u hemm aħna. Nimxu flimkien. Ara, biex inġorru l-pejs tad-dinja. Ħanitkellma fuq il-qaddisa tal-lum. Illum qegħdin niċċelebraw il-festa ta' Santa Katarina ta' Siena. Qaddisa kbira. Din Katarina ta' Siena kienet l-iżgħar minn familja ta' 25 ulied. Mhix ċajta. Twildet fis-Siena, mis-Siena kien żebbieħ. Wieħed jisbuħ. U twildet fl-1347 naħa fuq tal-Italja, Siena. Ejja, meta bdet tikber, ħafna qalula biex tiżżewweġ, imma dejn iddeċidiet li tagħti ħajjitha lill-Alla u lill-Knisja. Ħadmet ħafna biex iġġib il-paċi fost l-bliet, ħadmet ħafna biex tikkonverti ħafna midin bejn. Ġabret madwara grupp ta' tfajliet. Qatt ma saret soru dejn, kienet biss terzjarja Dominikana. Imma ħadmet ħafna. Fi żmienha il-Papa maqqas kien Ruma, kien Avignon fi Franza. Papa Grigor 11. U dejn daqsxejn ta' tfajla tmur Avignon biex tikkonvinċi li l-Papa jerġa' lura lejn Ruma. Ara ftit din tal-ġen din it-tfajla. Tmur Avignon tikkonvinċi li l-Papa biex jerġa' lura lejn Ruma. U fil-fatt il-Papa għal kelma ta' Katarina ta' Siena reġa' lura lejn Ruma. Kienu ilhom 74 sena Avignon il-papiet. Reġa' lura Ruma imbagħad miet wara sena. Imbagħad għamet kwistjoni oħra laħaq Papa Urbanu u laħaq Papa ieħor għax il-kardinali donnhom ma ġobhomx il-Papa li laħaq u laħqu ieħor u konfużjoni sħiħa. Imma din Katarina ta' Siena għandha mertu kbir għal ġabet lil Papa Ruma. Ħadmet ħafna din jingħad li kellha anke l-pjagi. Irċivit il-pjagi bħal San Franġes t'Assisi, anke jekk ma jidhrux. Tajjeb ġewwa Knisja ġewwa Pisa. Tajjeb kitbet id-dialogi li għafdatu u tagħtu lill-konfessur tagħha. Kienet tgħix ħajja riġida. Ħajja ta' sagrifiċċju, ħajja ta' penitenza. Mietet ta' 33 sena. Ta' 33 sena. Papa Pio XII għamela qaddisa, għamela patruna tal-Italja fil-fatt. Aħna u deħlejn lejn il-Vatikan qabel ma nibdew via dell-rekonċiljazzjoni fuq il-Lemin hemm l-istatwa ta' Santa Katarina ta' Siena. Tajjeb. Imbagħad il-Papa Pawlu VI ħatara duttur tal-Knisja il-Santa Katarina ta' Siena bħal Santa Teresa d'Avila u Giovanni Pawlu II ħatara kopatruna tal-Ewropa. Ara bħal San Benedittu. Qaddisa kbira. Il-ġisem tagħha mitfun f'Santa Maria Sopra Minerva ġewwa Ruma, ħdejn il-Pantheon. Hemm ukoll il-ċella fejn kienet tkun, daqsxejn ta' kamra. Il-turisti jistgħu jaraw jidħlu sa fejn iċ-ċella tagħha u jaraw il-qabar qiegħda fl-artal
fl-altar maġġur Santa Katarina ta' Siena, qaddisa kbira. Nitolbu del qaddisa biex timlina b'imħabba kbira lejn Alla u b'imħabba kbira lejn il-Knisja. Imħabba kbira lejn il-Knisja. Kella devozzjoni kbira lejn il-passjoni ta' Ġesu. Nitolbu del qaddisa biex tkun għalina wkoll mudell ta' ħajja nisranija. Ħuti eżies aħna niċċelebraw il-festa ta' Santa Katarina minn Siena, nresqu quddiem Alla l-Missier dawn it-talbiet għalina u għall-popli kollha tal-Ewropa. Ngħidu flimkien mulej isma' it-talba tagħna. Mulej isma' it-talba tagħna. Sabiex fil-Knisja jiġu milquha b'serenità u ferħ il-valuri tal-intelligenza u s-sensibilità tal-mara nitolbu. Għan-nisa li jemmnu sabiex bħal Santa Katarina ma jibżgħux intervjenu fix-xena politika u jagħtu l-kontribut siewi tagħhom nitolbu. Għan-nisa impenjati fis-servizz tal-kelma, tal-Ewkaristija u tal-karità sabiex fil-qadi tagħhom juru il-wiċċ tal-Knisja nitolbu. Għalina l-koll sabiex fuq l-eżempju ta' Santa Katarina ta' Siena inkunu strumenti ta' għaqda fost ħutna l-bnedmejn nitolbu. Nitolbuk mulej għalina l-koll li ġejna din l-Ewkaristija tina li nkunu insara ta' veru, insara li jsegwu modelli kbar fil-Knisja, l-qaddisin kbar bħal Santa Katarina ta' Siena nitolbu. Ismana? Nitolbuk mulej għal dawk kollha li se niltaqgħu magħhom illum, għal dawk li għallunna biex nitolbu għalihom f'dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pino, nitolbu għal dawk li għaddejn minn momenti diffiċli fil-ħajja, speċjalment il-morda, kemm dawk li jinsabu fl-isptarijiet, kif ukoll dawk li jinsabu fid-djarhom, u għal dawk li jduru bihom. Mulej jagħtihom il-faraġ li għandhom bżonn nitolbu. Għal-ruħ Kalmenu Sammut biex tinsaħ tijietu kollha u twaslu fid-dawl u lena ta' dejjem nitolbu. Nitolbu għal dawk il-vittmi ta' Vancouver u nitolbu għal kardinali biex ħallu l-Ispirtu Santu imexxi l-ħażliet tagħhom nitolbu. U Alla li f'Santa Katarina ta' Siena tajt l-Knisja tiegħek kotra ta' jel fuq dusija, isma' dawn it-talbiet tagħna u għatina li bħala aħna wkoll nikbru fil-erf tal-ħwejjex tas-sema u fl-imħabba ta' bejnietna. Bi Kristu siedna.
tolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqamu lej il-vittma tas-salvazzjoni li aħna sejrin nofrulek fil-festa ta' Santa Katarina ta' Siena biex fuq it-tagħlim u t-twissijiet ta' din il-Verġni Qaddisa irrodulek ħajr Alla veru bħeġġa dejjem akbar. Bi Kristu siedna il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwaw xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġej tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irroddulek ħajr. Għax fil-qaddisin li jikkonsagraw ruħhom għal Kristu minħabba s-saltna ta' smewwiet, jixtaq infaħru lilek għal provvidenza tiegħek tal-għaġeb. Għax bija interġa' ssejjaħ lill-bniedem għal qdusija li fiha sawwartu fil-bidu u ddewqu minn issa d-doni li bihom iżżejnu fit-tiġdid tad-dinja bi Kristu siedna. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħruk u ntennulek bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċitu. Osanna fil-għoli ta' smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli ta' smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien sejjenata biex miraj ħibati ħaj il-ħobs, ratt il-ħajr, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa il-kalċi reġa' ratt il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxarret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi, inħabbru l-mewt tiegħek mulej għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs għall-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajr għax għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċekont nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxarra mad-dinja kollha. U qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddej tiegħek Karmenu Sammut li jogħġbok issejjaħlu għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kifu bil-magħmudija miet f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jilxox ta' għal-ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, ma' San Ġusepp, ma' San Ġorġ Preka, ma' Santa Katarina ta' Siena, ma' l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek.
Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti f'ismek wieħed jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun it-tritient kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum. Aħfirna d-nubietna bħalma naflu lil min ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrid iżda ħlisna mid-den. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-apposti tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom islem tiegħi la tħarrix lend nubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija islim u laqda li inti trid fija. Inti tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. bil-ħidma tal-Ispiritu Santu tħejjel id-din dan il-ġisem u d-dehem qaddis tiegħek. Eħlisni meħtijieti kollha u minn kull ħased. Żommi ħallina qatt ninferet minnek. Dan hu l-ħaruf talla, dan hu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlejx li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżda kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħaresni għal-ħajja. If
Bħala ringrazzjament ta' wara qalbin għandi talba ħanejda bil-mod minn jogħġbu jgħidha miegħi f'qalbu ta'. Mulej, meta ġo darek niltaqgħu, infittxu l-wiċċek nisimgħu leħnek, tħallix li qalbna tibqa' bla mkebsa. Erġa' unfoħ fuqna l-ispirtu tiegħek bħalma għamilt dakinhar fiċ-ċenaklu u kompli kuljum unfoħ fuqna biex tenni u tfarraġ, tibni u tħodd, tfejjaq fil-fond, turi l-veru u s-sabiħ. Ħolqien ġdid ġamel minna bħal dakinhar tal-magħmudija tagħna. Fakkarna spiss biex ma nitilfux it-triq. Ħallina nagħrfuk fil-qsim tal-ħobs, il-ħadd, fil-fqejr, fir-raj, fil-ġema. Meta l-ħażen tad-dinja jaħsel jitfina, erġa' sejħilna bil-ħlewwa waħfrilna. F'dinja mtaqla, korrotta, mudlama, xieda għamilna ta' mħabba u dawl. Ħallina bħall-anġli tal-qabal miftuħ, bħal ommok u n-nisa l-oħra, messaġġiera nkunu tal-qawmien. Nitolbu. Dan l-ikel qaddis mulej li ħadna mill-mejda tas-sema kien ukoll li żomm ħajja fuq l-art lill-Verġni Santa Katarina ta' Siena. Għamel li bis-saħħa tiegħu aħna niksbu l-ħajja ta' dejjem. Bi Kristus jedna. Ħanejdu dawk it-tlieta Vamarjiet li talbet Omna Marija minn dan is-santwarju ejjew nofruhom skont l-intenzjonijiet tagħna għalina nfusna u għal dawk li nixtiequ. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pino u Sultana tal-Familja ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba lil kulħadd.